Il-proċedura dwar il-kaċċa fir-rebbieqa li l-Kummissjoni Ewropea għalqet f'deċiżjoni li għamlet nhar l-erbgħa kienet ilha tkarkar mill-2006. B'hekk intemmet kwistjoni li kienet ilha tkarkar 9 snin. L-għluq tal-proċedura dwar il-kaċċa fir-rebbieqa tfisser li issa l-Gvern jista' jibqa' japplika d-deroga dwar il-kaċċa fir-rebbieqa kull sena. Is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes innota kif din id-deċiżjoni hija frott il-ħidma tal-Gvern fl-aħħar sentejn. Mhux talli organizzajna s-settur tal-kaċċa, imma f'sentej biss irnexxielna wkoll mal-Kummissjoni Ewropea irresqu rapporti u derogi b'mod dettaljat ilħaqna l-miri kollha li anke kien hemm fil-kawża tal-qorti li kienet ġiet deċiża fil-2009 u l-2010 u llum il-ġurnata l-infringements dwar il-kaċċa fir-rebbieqa waqgħu. Allura kull sena l-Gvern jista' japplika d-deroga dwar il-kaċċa fir-rebbieqa b'mod normali. Madankollu tul il-jum tal-ħamis, il-Kummissjoni Ewropea bagħtet opinjoni motivata lil Gvern Malti biex itemm l-insib għall safar tal-għana. Dan fl-istess waqt li l-Kumitat Ornis issuġġerixxa li fil-ħarifa għandu jinfetaħ l-istaġun għall-insib. Is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes qal li fil-waqt li ħanota ta' dak li qed tgħid il-Kummissjoni Ewropea, is-Segretarjat Parlamentari se jaħdem biex anke l-istaġun tal-insib ma jintilifx. Għaddej reasoned opinion fejn tkun hemm diverġenzi kemm min-naħa tal-Kummissjoni Ewropea relatati għar rapporti li tnibatu, kontinwament bħala segretarjat għamilna l-pożizzjoni tagħna bħala Gvern u l-Gvern beħsibu kompli għaddej biex xogħol preparatorju sabiex id-deroga tkun applikata kif suppost taħt il-BERS Directive. Din ma kienx l-unika proċedura kontra Malta li ngħalqet. Proċedura oħra kienet dik marbuta mal-Power Station tal-Marsa. Proċedura li kienet ilha pendenti 3 snin u li setet tingħalaq wara li ntfiet l-istess Power Station f'Marzu li għadda. Id-Deputat Prim Ministru Louis Grech laqab b'sodisfazzjoni l-aħbar li l-Kummissjoni Ewropea għalqet dawn iż-żewġ proċeduri magħrufa wkoll bħala infringements. U qal li dan juri li l-Kummissjoni Ewropea rrikonoxxiet l-impenn tal-Gvern fis-settur tal-enerġija u l-isforzi tal-Gvern li jikkontrolla u jelimina l-abbużi u l-qtil ta' safar protetti. Il-ħamis kien ikkonfermat ukoll li l-Kummissjoni Ewropea fetħet ukoll proċeduri dwar l-irkupru u riżoluzzjoni tal-banek. L-istqarrija tad-Deputat Prim Ministru qalet li l-Gvern Malti huwa ottimist li l-opinjoni rigward id-direttiva tal-banek tingħalaq f'qasir żmien għaliex il-leġiżlazzjoni meħtieġa diġà tresqet quddiem il-Parlament.